اللهم صام بلاس، اللهم صام بلاس يوم شنو jekk qed tagħmel mill-aħjar li tista' u xorta qed tħoss li xi ħaġa f'ħajtek mhix posta, prova ttenkej. tal-Iben tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu l-imħabba Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Aħna m'għandniex Alla tal-vendikazzjoni, imma Alla tal-imħabba, Alla li jfejjaq, Alla li ma jridx il-mewt tal-midneb, imma li jindem u jgħix. Hekk se jkellimna llum fil-kelma tiegħu. Niftħu qalbna, ħanifhmu x'jiġifieri Alla kollu mħabba u ħniena. Impoġġu fuq l-artal tal-mulej l-intenzjonijiet tagħna. Int li tiftaħ dirajk il-midinbin u taħfrilhom, mulej ħniena. Mulej ħniena. Int ir-raj it-tajjeb li taraf in-naċ tiegħek, Kristu ħniena. Kristu ħniena. Int li tmur tfittex in-naġa l-mitlufa, mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Mulej Alla tagħna, għatina li nqimu lilek bruħna kollha u li nħobbu lil kulħadd
b'imħabba spiritwali b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mit-tieni ktieb ta' Samwel. F'dak iż-żmien Absalom sapruħu wiċċ imwiċċ mal-qaddejja ta' David. Absalom kien riekeb fuq il-bal u l-bal għadda minn taħt il-frijej ta' balluta kbira. Ras Absalom tħabblet mal-balluta u baqa' mdendel bejn sema u art fil-waqt li l-bal li kien taħtu baqa' għaddej. Kien hemm raġel li raħ u mar jarraf b'dan lil Ġoab. Qallu, ara, rajt li l-Absalom imdendel ma' balluta. U Ġoab qabatlet vleġeġ fidejh u mar waħħalhom f'qalb Absalom li kien għadu ħaj f'nofs il-balluta. U Ġoab qal lill-Kusi, murejt lis-sultan kull ma rajt. David kien bil-qiegħda bejn iż-żewġ bibien. L-assis tala fuq is-saqaf tal-bib li kien hemm fuq is-sur u beda jħares. U malli dan lemaħ raġel riesaq jiġri waħdu, l-assis beda jgħajjat u mar jarraf lis-sultan b'dan. U s-sultan qallu, jekk kienu waħdu aħbar tajba għandu fuq fommu. Is-sultan qallu, mur fil-ġemp u oqgħod hemm. Dak mar fil-ġemp u qagħd hemm jistenna. U wara wasal il-Kusi u qal, aħbarijiet tajba hemm għal sidi s-sultan. Il-mulej illum għamel ħaq miegħek kontra dawk kollha li qamu għalik. U s-sultan staqsa lill-Kusi, Absalom it-tifel jinsab tajjeb? Il-Kusi wieġeb, ħalli jiġrilhom bħal dak iż-żagħżugħ l-dewwa ta' sidi s-sultan u kull min iqum għalik biex jagħmillek id-deni. Imbagħad is-sultan qabditu roda, talaq fil-kamra ta' fuq il-bib u hemm beda jibki u jgħajjat. Ibni Absalom, ibni Absalom, mhux li mitjien flokok. Absalom ibni. U ħabbru lil Ġoab. Ara, is-sultan qiegħed jibki u jitniet minħabba Absalom. U r-rebħa ta' dakinhar inbidlet f'niket għall-eżerċtu kollu. Għaliex dakinhar l-eżerċtu sama min jgħid, is-sultan u molli minħabba f'ibnu. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr lil Alla. Għati widen mulej u weġibni. Flimkien, għati widen mulej u weġibni. Għati widen mulej u weġibni, għaliex jiena msejken u fqajjar. Ħaris li ħajti għax jiena twajjeb. Salva l-qaddej tiegħek għax fik jittama. Flimkien, għati widen mulej u weġibni. Inti Alla tiegħi ħen għalija, Sidi għax lilek najjat il-ħin kollu. Ferraħ ruħ il-qaddej tiegħek, għax lejk Sidi jiena nerfa' ruħi. Flimkien, għati widen mulej u weġibni. Għax inti Sidi twajjeb u taħfer, kollok tiba għal kull min sejjaħlek. Għati widen mulej għat-talba tiegħi, isma' il-leħen tal-ilfiq tiegħi. Flimkien, għati widen mulej u weġibni. Kristu rafa fuq d-djufija tagħna u tabba bil-mart tagħna. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelu skont San Mark. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien wara li Ġesu reġa' qasam bid-dajsa għax-xatt l-ieħor, waqt li kien ħdejn il-baħar, inġabret madwaru kotra kbira ta' nies u ġie wieħed mill-kapijiet tas-sinagoga jismu Ġajru, dan ma li rah inxteħed f'riġlejh u talbu ħafna u qallu, binti żgħira waslet fl-aħħar, ejja qiegħed idek fuqha ħalli tfieq u tgħix. U Ġesu telaq miegħu. Kotra kbira mixja warajh, kulħadd iross fuqu.
U kien hemm mara li kienet ilha 12 sena sħaħ dbati bit-tnixxija tad-demm, kienet dbatit wisq taħt ħafna tobba u nefqet kull ma kellha. U mhux biss ma swiela xejn, imma talli marret għall-ar. Meta semet Ġesu ġiet qalb il-folla, resqet minn warajh u messitlu il-mantar għax qalet jekk immissim qar il-mantar tiegħu inkun imfejqa. F'daqqa waħda it-tnixxija tad-demm waqfitilha u ġewwa fiha ħasset li kienet fieqet mill-marda tagħha. Ġesu minnu fih intebaħ bil-qawwa li ħarġet minnu u dar lejn il-kottra u staqsa min mess lill-mantar. Id-dixxipli tiegħu qalulu qiegħed tara dan nies kollha jrossu fuqek u tistaqsi min messni? U beda jħares madwaru biex jara jenmaħx il-dik li kienet għamlet dan. Imbagħad il-mara tirtod bil-biża' għax għarfet x'kien ġrala, resqet, inxteħtet f'riġlejh u stqarritlu sewwa kollu. Qaltlu, għalilaw binti il-fidi tiegħek fejqitek, mur bis-sliem u kun imfejqa mill-marda tiegħek. Kif kien għadu jitkellem, waslu xi wħud mid-dar tal-kap tas-sinagoga u lil dan qalulu bintek mietet għalfejn tħabbtu iżjed il-mgħallem. Iżda Ġesu sama x'kienu qegħdin jgħidu u qal lill-kap tas-sinagoga tibżax, bis-sinti jemmen. U ma ħalla lil ħadd imur miegħu ħlief lil Pietru, lil Ġagbu u lil Ġwanni ħu Ġagbu. Waslu d-dar tal-kap tas-sinagoga u ras torbju sħiħ u nies jibku u jixru. Daħal u qalilhom dan l-istorbju kollu dan il-biki għal fejn. It-tfajla mhijiex mejta imma rieqda. U qabdu jiddieħku bih. Imma hu keċċihom il-koll il-barra, ħamjew il-missier it-tfajla u lill-omma u lil dawk kollha li kienu miegħu, daħal fejn kienet it-tfajla. Qabdilha ida u qalilha Talita jiġifieri tfajla qiegħed ngħidlek Minnu fih it-tfajla qamet u qabdet timxi għax kellha ma 12 sena. U baqgħu mibluwejn bil-għaġeb u wissihom bisħiħ biex dan ma jkun jaf bih ħadd u qalilhom jagħtuha tiekol. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Issa nurih jien, issa mpattijielu, issa mija għandu jagħmilha. Min jaf dan ir-raġunament kemm għamilnieh bil-fom u f'qalbna meta xi ħadd jagħmlilna xi azzjoni ħażina. For every action there is a reaction. Hekk jgħid l-Ingliż, għal kull azzjoni hemm reazzjoni. U meta tirċievi azzjoni ħażina, faċli tirribella, fl-istonku tiegħek jibda jbaqbaq u ikollok aptit tivvendika ruħek. L-istorja ta' Absalom ibn David hija storja fejn dawk ta' madwar David ħassew dan is-sentiment ta' rabja, ta' vendikazzjoni, għax Absalom ma kienx iġib ruħu tajjeb ma' David. U allura fajnejhom kien jistħoqlu il-kastik. David kien iħoss li Absalom ibnu irid jieħu paċenzja bih, irid jadru, irid jifmu. Għax hu wkoll kellu bżonn min jifmu u jadru meta David fil-fraġilità tiegħu, fid-djufija tiegħu mar ma' Betsabeha u qatel il-żewġa. U allura ħass il-bżonn tal-maħfra tal-ħniena daqskemm kellu bżonn Absalom il-maħfra u l-ħniena ta' missieru. Ma femuwiex ta' madwar David.
ħasbu li meta l-Kusi kellu jgħid l-aħbar il-David, David kellu jifraħ għax ibnu li tant ħabtu miet. Ma ġara l-kontlarju. U meta l-Kusi għallu x'ġara tassew minn ibnu, David iddispjaċih. Fem li David il-ħnina u l-maħfra lejn Absalom ma kienx biżżejjed. Kellu jagħmel iktar. U ddispjaċih tassew għal Absalom li kellu jispiċċa kif spiċċa imdendel ma' siġra bil-vleġeġ ġofieħ. Mentri llum fil-Vanġelu Ġesu qed narawh mhux b'sens ta' vendikazzjoni, mhux b'sens ta' mibeda, imma altru minn hekk. Għaliex mixja l-folla warajh u jagħmel il-miraklu fuq il-fidi ta' dik il-mara li tant kienet batuta li nefqet kull ma kellha jgħidilna l-Vanġelu u marret għall-lar. Imma l-fidi tagħha f'Ġesu li jfejjaq, Ġesu li jagħti l-qawwa l-kuraġġ it-tama ġalita tmiss imqar il-mantar għax qalet jekk immiss imqar il-mantar żgur infieq. Daqshekk kienet il-fidi ta' din il-mara f'Ġesu li jfejjaq, li jgħader, li jħen. U allura hawnhekk għandna il-figura ta' Ġesu reali kif inhi tassew. Mhux Alla tal-vendikazzjoni, mhux Alla tal-mibeda, imma Alla tal-ħniena, tal-maħfra u tal-fejqan. Anke l-tfajla ta' Ġajru, Ġesu ma qadx jaħsibha, għallhom x'ħammorru nfejquha. Għax Ġajru wkoll wera li hu ddispjaċut tal-mart ta' bintu u li kienet waslet fit-tarf ta' ħajjitha. U Ġesu jagħmel din il-mixja bil-folla warajh ħajmur u jfejjaq il din it-tfajla. Imma kurjuża li aħna ngħidu għax qiegħda fil-Vanġelu, Ġesu qalilhom din it-tfajla mhix mejt imma rieqda u bdew jidħku bih. Għalfejn taħsbu li Ġesu qal din il-ħaġa, għamel din ir-reazzjoni. Għaliex? Għax Ġesu kieku mess katavru ta' bniedem ma setax ikun mal-folla. Dak iż-żmien min kien ikun qrib il-katavr il-mewt ma jistax ikun man-nies. U għalhekk għalilhom din rieqda. Ma Ġesu kien jaf li hija mejta u tal-ħajja. U tal-ħajja biex homma u missiera ikomplu igawdu din il-ħajja ta' din it-tfajla. U allura anke dik is-sentenza li biha jispiċċa l-Vanġelu tal-lum. U wissihom bi sħiħ biex dan ma jkun jaf bih ħadd u qalilhom jagħtuha tiekol. Għaliex ma rid il-ħadd ikun jaf b'dan il-miraklu? Sabiħa tant il-ħajja tal-ħajja mill-ġdid. Għaliex Ġesu li jagħti l-ħajja ma jridx imbagħad jinqata' mill-oħrajn. Tal il-ħajja lil din imma ma jfissirx li issa jitla fuq l-oħrajn u jwarrab mill-folla. Ġesu jibqa' mal-folla. U biex jibqa' mal-folla ried ma jniġġiss lilu nnifsu. Kemm għandna fil-Vanġeli hekk sentimenti sbieħ ta' Ġesu li jħobb il-ħajja, li jagħti l-ħajja u li jrid jibqa' għad-dispożizzjoni għas-servizz tal-imħabba u l-ħajja ta' kulħadd. Ġesu Alla l-imbierek, dan hu Alla. Mhux tal-vendikazzjoni kif rajna fl-ewwel lezzjoni, imma Ġesu Alla ta' mħabba ħniena u kollu ħajja għal kulħadd.
Ejja wissa hekk inwasslu t-talb u x-xewqa tagħna l-Alla l-imbirek. Għall-Knisja mulej, ħalli dejjem tibqa' tkun sinjal tal-ħajja u l-imħabba tiegħek f'dinja li forsi qed twarrab wiċċha minnek, għax temmen f'ħajja differenti minn dik li trid twassal int għal kulħadd. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Il-ħajja vera hija l-ħajja tal-imħabba, mhux tal-ġlied, mhux tal-vendikazzjoni, mhux tal-gwerer, tal-mibeda. Imla qalb kulħadd, mod speċjali dawk li jmexxu fid-dinja, ħalli verament ikunu ta' servizz għall-imħabba u l-ġustizzja fid-dinja kollha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal kull min huwa għaddej minn momenti diffiċli biex jersaq lejk Alla l-imbirek, Alla ta' mħabba u ħajja, biex int timlih bil-kuraġġ u t-tama. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għall-eżies tagħna li issa għaddew minn din il-ħajja għal ħajja ta' dejjem. Ħaġa li ma nifhmuhiex aħna bl-għajnejn tal-ġisem għalina mietu, imma aħna nemmnu, u allura bl-għajnejn tal-fidi nemmnu li dawn l-eżies daħlu jistrieħu fil-mulej. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għalina l-koll, mulej, biex qalbna qatt ma tintela b'sens ta' mibeda, b'sens ta' vendikazzjoni, b'sens ta' rabja. Imma qalbna tkun dejjem mimlija bil-ħniena u l-imħabba tiegħek għalik u għal-ħutna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna kollok imħabba, ilqa' dan it-talb li qegħdin impoġġu quddiemek b'fiduċja u tama. Int li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tagħna ikun joġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Fuq l-artal tiegħek mulej aħna l-qaddejja tiegħek edna l-offerti tagħna fi ħnina tiegħek il-qaħħom u għamilhom is-sagrament tal-fidwa tagħna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna il-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. U niżuħaj nirringrazzjaw lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullumkien inroddulek ħajr. Għad li inċejn ma tinħtieġ it-tifħir tagħna, inti jogħġbok tagħtina l-grazzja biex minn qalbna nroddulek ħajr. Għax jekk il-ġieħ li natuk ma jżidlek xejn fik innifsek, imma lilna jiswilna għas-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Għalhekk nissieħbu mal-qtajja tal-anġli u b'ferħ kbir infaħruk u ntennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli ta' smewwiet, imbirek min ġej fisem il-mulej, osanna fil-għoli ta' smewwiet. Qaddis tas-sewint mulej intlajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu
li meta kien ser jingħata biex minn rajh ibati ħal ħobs, radlek il-ħajr, birek, qasam, taħ lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa l-kalċi reġa' ratti l-ħajr, taħ lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi tagħna. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rraddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċakontana nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Leon, mal-isqfijiet tagħna, mal-ministri u l-poplu tiegħek kollu. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk wagħti lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazza l-Omtalla Marija, ir-raġel tagħha San Ġusepp, l-Apostli, San Ġorġ Preka, il-Bejati Maltin u l-qaddisin kollha li għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom nfaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu, ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla, missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Kollu mħabba għax hu missierna, aħna nersqu lejh u nitolbuh. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-min u ħati għalina, u la daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna, il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek: inħallilkom islim, nagħtikom islim tiegħi, la tħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatiha s-slim u l-għaqda li int trid fiha, int trid tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Inselmu u nagħtu l-paċi xulxin l-aħwar. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf Talla, danu li jneħħi dnubiet tad-dinja. Ħenjin aħna li mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda kelma waħda u ruħi tkun imfejqa.
flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Mulej inti qawwejtna bid-don tal-fidwa tagħna. Amen nitolbuk li b'din l-għajnuna għas-salvazzjoni tagħna nissaħħu dejjem fil-fidi vera bi Kristu Sidna. Amen. Mulej magħkom. U miegħek ukoll. Berikna Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Nejxu dejjem fl-imħabba u l-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lil Alla. Jekk qed tagħmel mill-aħjar li tista' u xorta qed tħoss li xi ħaġa f'ħajtek mhix posta, prova ttenkej. Jekk qed tagħmel mill-aħjar li tista' u xorta qed tħoss li xi ħaġa f'ħajtek mhix posta, prova ttenkej. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna isma' talb tagħna eħlesejna u jaqaf magħna. Glorja l-Missieru l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna għalik jisma' talb tagħna Ġesu, twilet għalina li tikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna, ħarisna min nar tal-infern, ħulġena l-erbieħ kollha wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. L-ewwel misteru tad-dbatija, meta s-Sinjur Ġesu Kristu għamel l-orazzjoni fl-ort u għereq l-araq tad-demm. Bxirna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott
tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt Slima tagħna. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Amen. Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missieru l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma' talb tagħna Ġesu, li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, ħulġenna l-erweħ kollha u għejn il-dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tieni misteru ta' dbatija, meta s-Sir ta' Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flagellat. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, jekk li titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, u la ddaħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa,
مبارك الفرط tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek birkint fost in-nisa. Mbarek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek birkint fost in-nisa. Mbarek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria al-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna lik jisma tal-btana. Ġesu li twilet għalina u rrit ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubitna, ħarisna minn nar tal-infern. Ħulġenna l-erbieħ kollha u wejn il-dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tielet misteru tad-dbatija, meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kien inkurunat bil-kuruna tax-xewk. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, jekk li titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, birkint fost in-nisa mbarek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, birkint fost in-nisa mbarek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, birkint fost in-nisa mbarek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, birkint fost in-nisa mbarek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, birkint fost in-nisa mbarek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, birkint fost in-nisa mbarek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, birkint fost in-nisa mbarek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, birkint fost in-nisa mbarek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, birkint fost in-nisa mbarek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, birkint fost in-nisa mbarek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria al-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma tal-btana Ġesu, twilet għalina u rrit ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubitna, ħarisna minn nar tal-infern. Ħulġenna l-erbieħ kollha u wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Ir-raba' misteru tad-dbatija, meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kien mobb bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek ikun li titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, birkint fost in-nisa mbarek il-frott
tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Amen. Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Amen. Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt Slima tagħna. lik Amen. Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Amen. Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Amen. Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Amen. Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Amen. Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Gloria Amen. al-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma tal-btana Ġesu, li twilet għalina u rrit ikun bnidem bħanna. O Ġesu, aħfrinna d-nubitna. Ħarisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kollha u għajn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Il-ħames u l-aħħar misteru tad-dbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kien mislub fuq is-salib u wara 3 sigħat ta' agonija miet għalina u għal dnubietna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek ikolli titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru lil minuħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Amen. Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Amen. Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa,
Mbirak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, u mbirak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, u mbirak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma tal-tana Ġesu, li twilet għalina u li tikun bniedem bħalna. O Ġesu, aħfrinna d-nubietna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erwieħ kollha u għejn il-dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Slim għalik, Sultana, om tal-ħnina, ħajja, ħlewwa u tama tagħna. Slim għalik li lek ngħidu, għaliex aħna t-turufnati u li teva, li lek nitniedu, aħna li nibku nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwarni dawk il-għajnejn tiegħek u tal-ħnina. Urina wara dan it-turufnament lil Ġesu, frott imbirek tal-ġuftijek, o ħanina, o pija, o ħelwa, o verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa l-bżonnijiet tiegħu, missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikulli titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru lil minuħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak imbirkajnt fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatijom mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistriħu fis-slim. Amen. Għatijom mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistriħu fis-slim. Amen. Għatijom mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistriħu fis-slim. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattalb tagħna. Kristu il-qattalb tagħna. Missier eterna Alla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu Santu Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Om Alla. Itlob għalina. Qazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħniena. Itlob għalina. Om tal-grazzja talla. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om li żjed safja. Itlob għalina. Om li żjed nadifa. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistħoq kull imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min fdina. Itlob għalina. Xebba kollok aqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri tal-Avorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midinbid. Itlob għalina. Faraġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġini. Itlob
għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mlisla mingħajr l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana imtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tar-Rużarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisom Alla. Biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. Għatililna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk. Li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ u tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni, nkunu meħlusin mid-dwejjaq tajs u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Sammik l-Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Idfa bil-qawwa Alla fil-qiegħ tal-infern li x-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Slim għalik, ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek fdalek Alla lill-ibnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Mqaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja, aqlanna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u eħlisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrocco, Itlob għalina. San Paul Missierna, Itlob għalina. San Publio, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. Għaddisin kollha ta' Alla. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu u Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna it-tifkira tal-passjoni tiegħek. Atina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek inti li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka l-kbirhom Talla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakulata konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema,
Imbierak l-isem ta' Marija Verġni Uom. Imbierak San Giuseppe, arus kastissimu tagħha. Imbierak Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.